F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Librerija Moderna tal-Emkas Raħal ġdid, il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima u l-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon spjegaw uħud mill-miżuri mħabbra fil-budget għas-sena d-dieħla li jolqtu l-istudenti li jkomplu jistudjaw f'livell post-sekondarju. Fost diversi miżuri li jolqtu din il-faxxa ta' studenti, il-Ministru Grima semma żieda oħra fl-ammont ta' sigħat li student jista' jaħdem, hekk kif issa student se jkun jista' jaħdem sa massimu ta' 30 siegħa mingħajr ma jsofri telf fl-istipendju. Semma wkoll miżura oħra li se tara aktar minn 40 kors speċifiku b'mod partikolari ta' suġġetti STEM u ta' teknoloġija jibbenefikaw minn stipendju ola b'investiment ta' 6.5 miljun euro fi 3 snin li ġejjin. Huwa maħsub li mal-1200 student se jibbenefikaw minn dan fl-immedjat u aktar minn 4000 student fuq 3 snin. Dan il-budget qed jagħmel enfasi wkoll fuq it-tax credits u skemi ta' scholarships għaliex jemmen li l-istudenti għandhom ikollhom l-opportunità jimirħu u jilħu l-potenzjal sħiħ tagħhom. Aħna nemmnu li l-perkors edukattiv m'għandux jieqaf f'età ta' 15 jew inkella 16 sena, huwa perkors li jara li jintlaħaq l-iżvilupp sħiħ tal-persuna. U allura propju għandek diversi aspetti ta' investiment minn tal-gvern fis-settur edukattiv b'mod partikolari b'mod dirett ġewwa l-istudenti. Intant il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon semma l-importanza tal-aspett soċjali f'dawn il-miżuri biex kulħadd jingħata l-opportunità li jimxi l qudiem fis-soċjetà. Hawnhekk tkellem fid-dettall dwar l-allowance ta' 500 euro għal ġenituri tal-istudenti li jkomplu jistudjaw wara li jtemmu l-edukazzjoni obbligatorja. Fil-fatt, il-Gvern se jkompli jgħin lill-ġenituri ta' studenti li jibqgħu jistudjaw wara li jgħalqu 16-il sena benefiċċju ġdid ta' 500 euro fis-sena għal 3 snin. Din lotja tingħata sakemm it-tfal jibqgħu jgħixu mal-ġenituri tagħhom u jkunu studenti f'xi istituzzjoni edukattiva tal-Gvern jew privata li tkun rikonoxxuta. Din hija miżura fejn qed nagħtu qotja ta' 500 euro għal 3 snin lil dawk l-istudenti li għalkemm ikunu għalqu 16-il sena allura ma jibqgħux intitolati għal Children's Allowance jingħataw din l-għajnuna ban wieħed dejjem illi kulħadd ikollu l-opportunità illi jilħaq il-potenzjal kollu tiegħu.